Insemmilkom u nilqakom għat-tielet dibattitu politiku mtella mill-Awtorità tax-Xandir fl-iskema ta' xandriet politiċi bitkejja għall-elezzjoni ġenerali tas-Sibt li ġej. Fid-dibattitu tal-lejla ser jieħdu sem kelliema mill-Moviment Patriotti Maltin u mill-Alleanza Bidla, l-Alternativa Demokratika li kienet mistiedna għal dan id-dibattitu għażlet li ma tipparteċipax taħt protesta. L-Alleanza Bidla l-lejla hija rrappreżentata mis-Sur Ivan Grekmintov waqt illi il-Moviment Patriotti Maltin huwa rrappreżentat mis-Sur Henry Battistino li nilqagħhom magħna fl-istudio għal dan il-programm ukoll. Fl-intervent tal-bidu nixtieq li ż-żewġ kelliema jagħtuna ftit ħiel tal-prijoritajiet illi qegħdin ipoġġu min-naħa tagħhom quddiem l-elettorat Malti u għaliex l-elettorat fil-fema tagħhom għandu jivvota għal partit li huma qegħdin jirrappreżentaw. Nibdew proprju bis-Sur Henry Battistino mill-Moviment Patriotti Maltin. Il-filaxija t-tajba kullħat. Moviment Patriotti Maltin twaqqaf minn nies li jħobbu l-pajjiżhom biex jaqbżu għall-interess tal-poplu Malti. Speċjalment twaqqaf biex jġielet il-liberalizmu żejjed taż-żewġ partiti politiċi l-hekk imsejħin il-kbar li tilfu l-valuri li twaqfu għalihom. Sfortunatament, illum il-Partit Nazzjonista madux partit li ġib l-ewwel in-Nazzjon Malti, fil-waqt il-Partit Laburista illum madux il-Partit tal-ħaddiema. Sar pro business u bħal PN saru tnejn pupazzi tal-EU. Immexxin it-tnejn minn Sakranazz minn ġewwa Brussels. Il-Moviment Patriotti Maltin twielet b'risposta żewġ partiti. L-MPM huwa xellugi fejn jidħol ġens Malti, il-ħaddiema, il-progress, il-libertajiet. Mhux li jsalfu f'libertinaġġ, ma libertajiet ta' vera. Immu daqstant ieħor l-emini fejn jidħol pajjiż, il-valuri, it-tradizzjonijiet, il-kultura, il-fidi Kristjana u l-lingwa Maltija. Moviment għandu l-għan li jidħol fil-Parlament u jisselfi ta' moderatur ta' żewġ partiti fil-waqt li jiżgura ruħu li l-interess ta' Malta u l-Maltin jibqgħu iċ-ċentru dak kollu li jiġi deċiż fl-ewwel istituzzjoni ta' pajjiżna. Law ma rid nibda llum u mis-sigurtà ta' pajjiżna. Dan fl-isfond ta' dak li ġara nhar is-Sibt. Fejn hekk imsejjaħ Malti, Sirjan bil-passaport Malti, abbadiħa l-Italja u ġija l-istat bratta ma' terrorizmu u l-ISIS. Issanna il-terroristi Maltin. Jew tant aħjar, ma nafux li minn għandna ġewwa pajjiżna. Li qed nagħtu ċittadinanzi lin-nies li għandhom rabta ma' terrorizmu u l-ISIS. Pajjiżna tilef kull forma ta' sigurtà. U Malta mhijiex speċjali. Xi ħin jew ieħor, jekk m'aħna se nbidlu, politika ta' bib miftuħ se jġib miegħu diżastri bħal ma ġraw madwar id-dinja kollha. Kulħadd qed jara kemm qed imutu nies u tfal innoċenti. Maltin ma jixraqilhomx li jispiċċaw u jikbu lil uliedhom. Mejta politiċi il-responsabli mhux qed iħallsu bis-serjetà s-sigurtà ta' pajjiżna. Għal dan il-għan, il-Moviment Patriotti Maltin għandu l-manifest tiegħu u waħda mill-proposti, proposti numru 14, jiġi sospiż immedjatament it-Trattat ta' Schengen. Ejja nkunu nafu eżatt minnu dieħel u minnu ħieġ minn pajjiżna. Proposta numru 15. Jiddaħlu jitħadmu il-kontroll li kollha meħtieġa sabiex ikun magħruf verament minn dieħel u minn ħareġ minn pajjiżna. Proposta numru 16. Is-sospensjoni immedjata tal-local protection li ma jiġix obbligu internazzjonali, imma protezzjoni motija biss minn pajjiżna. Il-local protection hija ta' pis enormi u l-politiċi Maltin poġġew fuq il-poplu Malti li permess tiegħu Malta qiegħda tagħti ażil li min ma jikkwalifikax miż-żewġ trattati internazzjonali.
Sur Battistino, dik kienet l-introduzzjoni minn ħati jekk l-ewwel waħda, ħa ngħaddu biex nisimgħu anke is-Sur Ivan Grekmintov għall-Alleanza Midla x'inhu ma' il-prioritajiet, u mbagħad inkomplu nalternaw f'dan id-dibattitu. Jekk hawn xi ħaġa li tispikka f'din l-elezzjoni huwa l-fatt li kemm il-Partit Nazzjonalista kif ukoll il-Partit Nazzjonalista qed jagħmlu minn kollox biex ma jħallux it-tielet partiti għas biex jidru, għas biex jitkellmu aħseb wara kemm itellgħu siġġijiet fil-Parlament. U dan jagħmluh bir-raġun. Għax jafu li l-poplu fir-realtà xeba. Il-poplu xeba u mhuwiex kuntenti li minn flok il-PN u l-PL qed jaħdmu fl-interess tal-poplu qed jaħdmu minn flok għall-interess tagħhom stess. Biss biex jibqgħu fil-poter huma biss u biex javvanzaw l-aġenda tal-Unjoni Ewropea anka jekk din mhux dejjem fl-aħjar interess għall-poplu Malti. Wara spiċċajna b'sitwazzjoni imħawda għandna Partit Laburista fejn għandu ex kandidati nazzjonalisti, Jeffrey Pulicino Orlando, għandna lil Manuel Mallia, għandna lil Cyrus Engerer, għandna ruxmata nies oħrajn ġejjin mill-kamp tal-Partit Nazzjonalista, imma qed jikkontestaw f'isem il-Partit Laburista. Bl-istess mod, in-naħa l-oħra għandna ex kandidati Laburista, il-whip tal-Partit Laburista u oħrajn li qed joħorġu taħt bħala kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Fir-realtà iż-żewġ partiti spiċċaw li tilfu l-identità tagħhom, tilfu l-valuri tagħhom, tilfu kollox li għandu x'jaqsam mal-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista kif tafuhom jiena u int. U spiċċaw biss iħadnu in-neoliberaliżmu dak li tgħid l-Unjoni Ewropea, tilfu l-boxla kif ngħidu bil-Malti, ma jimportaħħomx fuq twemmin jew valuri, basta jibqgħu fil-poter. Mela patria et reliġjo għall-Partit Nazzjonalista, reliġjo u patria spiċċat, indipendenza spiċċat, Malta l-ewwel qabel kollox spiċċat. Saru l-istess partit, żewġ leaderships differenti. U allura inti meta inti tmur tivvota, nhar is-sibt li ġej, ħajatuk l-istess ħaġa eżatt. Jiġifieri inti vote PN get PL. Vote PL get PN. Li għandek offrut lilek huwa biss l-għażla tal-liberalizmu, niġu għalli aktar tard x'inhu mhux mhux dawn l-affarijiet, imma inti fil-fatt m'għandekx għażla, inti jitla minn jitla bejnietom, liberalizmu għandek li l-Unjoni Ewropea tinponi fuqna liġijiet li aħna ħanejdulkom u ninsistu li ma jaqblux għal Malta fil-format li huma issa u jkollok tbaxxi rasek waħda minnhom. Alleanza Bidla mamul minn nazzjonalisti u laburisti li ma jridux l-istess triq, jixtiequ triq oħra, jemnu fl-indipendenza, jemnu fil-patria, jemnu fil-reliġjo, jemnu fil-Repubblika Maltija, jemnu li aħna niddeċidu f'pajjiżna. Allura aħna ffurmajna partit li ilu issa tliet snin għaddej konna tal-ewwel li bdejna naħsbu li ż-żewġ partiti tilfu id-direzzjoni tagħhom u nixtiequ nirrappreżentaw lil dawk in-nies li għandhom l-istess fehma tagħna. L-ewwel intervent kien maħsub illi ż-żewġ kelliema taż-żewġ partiti differenti jagħtu ħarsa lejn il-prioritajiet li għandhom quddiem l-elettorat Malti għall-elezzjoni ta' nhar is-Sibt li ġej. Minn issa l-quddiem ħankomplu naltern'aw f'rounds differenti fejn issa nistieden mill-ġdid lis-Sur Ivan Grekmintov għall-Alleanza Bidla biex ikompli jagħmel l-esposizzjoni tiegħu. Bħalma kont qed ngħid qabel, mela hemm ħafna nazzjonalisti u laburisti hemm barra li ma jaqblux mad-direzzjoni ġdida tal-liberaliżmu li ħadu il-PL u il-PN mela taħt Simon u taħt Joseph biex niftehmu id-direzzjoni ġdida. Daw jemnu li taħt id-direzzjoni ġdida, taħt l-Ewropa, taħt l-imponiment tal-Ewropa, kif inhi issa fejn aħna m'għandniex għażla
li nejdu le għall-affek li imponu fuqna. Spiċċajna li tlifna, mela jisejħula liberalizmu, imma fil-fat ħadunna id-drittijiet tagħna, għandna ġenituri hemmhekk li jafu li dal-aħħar snin iddaħlu liġijiet ġodda mill-Ewropa tal-gender identity. Fejn it-tfal tagħna jiġu malma fl-iskejjel tagħna affarijiet li aħna ma naqblux magħhom. Din hija kontra l-liġi minkejja li hija kontra l-liġi daw jaqdu u jimponu fuqna dawn affarijiet. Għandek pereżempju ruxmata laboristi li kienu ilhom jistennew 25 sena għal ftit ġustizzja. Stennew li Muskati tiegħhom din il-ġustizzja illum il-ġurnata għadhom bla ġustizzja. Għandek il-Kristjani Maltin. Kristjani Maltin u l-ġurnata ikollhom ibaxxu rashom għal ċertu liġijiet li jmur kontra l-reliġjon tagħhom. Mela fil-liġi għandna miktub li inti għandek dritt li to practice li inti tippratika r-reliġjon tiegħek mingħajr tfixkil. Imma jekk inti temmen li żwieġ huwa bejn mara raġel u familja hija magħmula minn mara raġel u tfal, u inti dak it-twemmin ma tistax tħadnu fix-xogħol tiegħek, mela jew titkeċċa mix-xogħol jew tispiċċa il-ħabs. Dawn in-nies qed jgħidu aħna m'għadniex rappreżentati la mill-Partit Laburista u waqqas mill-Partit Nazzjonalista. Hemm il-kaċċaturi li ħadulhom id-drittijiet li kellhom fil-passat. Is-sajjieda ħadulhom kissrulhom id-dajes tagħhom. Il-bdiewa, ir-raħħala, il-ħaddiem li llum qed jgħix fil-prekarjat. Dawn kollha llum iħossuhom mhumiex irrappreżentati iktar mill-partiti tradizzjonali. Terz mill-votant għadu ma ddeċidix x'se jagħmel. Għaliex? Għax iż-żewġ partiti tilfu il-boxla tagħhom, tilfu id-direzzjoni tagħhom, m'għadhomx ħadnu il-valuri, il-kultura u l-ideoloġija tal-Maltin, u allura hemm palla taħwit. Din l-elezzjoni ħatkun elezzjoni importanti ħafna għaliex. Għax issintkom ħajkolkom għażla. Jew ħatiqbgħu lis-sistema li ż-żewġ partiti jikkontrollaw is-sistema elettorali, l-Electoral Commission, il-Broadcasting Authority li minkejja li hemm liġijiet li aħna għandna dritt nitkellmu daqshom jew ċertu bilanċ mhumiex qed jonoraw dawn il-liġijiet. Iż-żewġ partiti kull ma qed jagħmlu ċert li huma biss ikunu fil-poter. Issa jew intom tibqgħu tivvutaw għaż-żewġ partiti u allura dawn in-nies kollha li semmejna u oħrajn m'għandhomx vuċi, jew inkella l-ewwel darba issa ħajkolkom għażla ta' partiti differenti fejn qed jgħidu jekk aħna nkunu fil-Parlament diġà minna differenza aħseb wara kif l-alleanza bidla tkun fil-Parlament u jkollhom jobdu il-liġijiet kif suppost. Grazzi Sur Ivan Grech Mintoff għall-Alleanza Bidla nisidhem minn ġdid li Sur Henry Battistino mill-Moviment Patriotti Maltin. Ringrazzjak, ħankompli feħallejt. Jiena qed iħossni fid-dmiri li nsemmi l-proposti tagħna għala. Ħin ma jkollniex aħna il-medja hija magħluqa lina, allura ftit ħin li għandi nixtieq nagħmel proposti. Ħalli tkunu tafu il-partit iż-żgħar x'ifissru. Dawn huma proposti reali u b'dispjaċir innota li pekażullum ħansemmi proposti fuq l-immigrazzjoni diġà bdejt f'kampanja ta' ħames ġimgħat l-ebda partit ma semma darba l-immigrazzjoni. Għala. Saqsu lilkom infuskom bħala nies edukati u nies mill-moħħ għala meta għandna problema bħal di f'dal pajjiż ta' overpopulation u ta' nies minn kulturi ta' kull kultura ġejjin f'pajjiżna iż-żewġ partiti ma semmew xejn. Jiena nkompli bil-proposti tagħna. Jieqaf immedjatament il-beħ ta' ċittadinanza Maltija u jiġu reveduti ċittadinanza kollha li ħarġu sal-lum. Ma ta' qatt ma żammet l-ebda barrani mill-investi ġewwa pajjiżna minn għal dan il-programm. Ċittadinanza titmerita biss u mhux tixtriha. Barrani li xellef subaħ mal-ġustizzja qed jiġi deportat u mkeċċi minn pajjiżna. Punt numru 86.
Isir ċensiment bib-bib, garaġ-garaġ biex iġi stabbilit eżatt minn hawn ġewwa pajjiżna. Dawn qed inkompli jiena fuq is-sigurtà ta' pajjiżna. Il-Maltin għandhom dritt għas-sigurtà ġewwa pajjiżhom. U l-Movement Patriotti Maltin ser jara li s-sigurtà taċ-ċittadini Maltin huma mħalsa. Punt li ddomina sissa, l-unika punt li ddomina sissa, tista' tgħid, l-elezzjoni li qed ngħaddejjin biha hija l-korruzzjoni. Jiena fuq il-korruzzjoni għandna proponiment, però nixtieq qabel ma nitkellem fuq il-korruzzjoni ngħid dibist. Minn l-indipendenza law kważi għaddew 20,000 ġurnata. Dawn l-20,000 ġurnata naħseb ma kienx hemm ġurnata waħda li ż-żewġ partiti ma jrux il xulxin b'korruzzjoni. Minkejja dal-fatt li fost xilef ġurnata għajru xulxin, ma kienx hemm politikant Malti wieħed li ma ġurnata ħabs waħda. Fili ejja nżommu kollox, in consideration. Dija logħba bejn żewġ partiti kbar li issa tandraw il-poter li ġew partit wieħed. Ħabib tiegħi semma dawn li qed jaqsmu minn kamra l-oħra ġejna qisna tal-musical chess. Falsa, di mhix elezzjoni. U ġaj tattilkom li l-issju li semmejna li għadni kem semmejt fuq l-immigrazzjoni u fuq s-sigurtà ħadd ma tkellem fuqha. Issa fuq il-korruzzjoni ngħid biss, waħda mill-proposti tagħna, u ngħidha qabel ma jispiċċali l-ħin ta' dil-darba, hija li l-Movement Patriotti Maltin qed jipproponi li President ta' Malta jiġi elett mill-poplu Malti. President li ma jkunx ġej mix-xena politika u taħtu tiġi taqa' l-intern. Dan għandu jwassal biex quddiem każ ta' korruzzjoni il-President permess tal-Kummissarju tal-Pulizija li jkunu jirrispondi direttament lilu u mhux lill-politiku jkun jista' verament u liberalment jinvestiga lill-politiku u fl-aħħar naraw lill-politika jħallas għall-tadiment tal-fiduċa u ser taġi tal-poplu Malti. Issa rrid minn hawn nisfida għal darb'oħra l-partit il-kbar jinkludu din il-proposta fil-manifest tagħhom jekk vera iridu jeqdu l-korruzzjoni, għax inkella u Malta ġejna kważi f-constitutional crisis, fejn għaw dubi kbar fuq l-istituzzjonijiet tagħna u di tittieqaf għax dan huwa perikolus. U l-oħra li tittieqaf hija li l-Malti tant sar imdorri għal korruzzjoni li issa biddispjaċir ngħid li kważi qed tindarat. Li l-korruzzjoni ġiet indrat u li huwa periklu għal valuri u għal kulma ġildu missirietna fl-antik. Nirringrazzjak għal moment infakkarkom li qegħdin segwu dibattitu ieħor politiku fl-iskema ta' xandiriet politiċi mill-awtorità tax-xandir, dibattitu li qiegħed jixxandar kemm fuq Television Malta kif ukoll fuq Radio Malta. Rappreżentati l-lejla żewġ partiti politiċi, jiġifieri il-Movement Patriotti Maltin u l-Alleanza Bidla. Fil-round li nixtaqt li forsi wkoll għal beneficju tal-elettorat, iż-żewġ kelliema li għandna magħna jeduna ftit ukoll kemm għandhom kandidati fejn qegħdin jikkontestaw biex anke l-elettorat ikun informat b'dan ukoll mill-ġdid il-kelma li s-Sur Henry Battistino għal Movement Patriotti Maltin. Iva, li jiena kburi li sibt 14 il-kandidat, jiġifieri 28 kandidatura fil-fatt, l-14 ħanħolġu fuq ġiġ distretti, ġifri għandi 28 kandidat, bazikament. Ħirġin fuq Malta għawdex kolla. L-importanti hija li huma kandidati notfa tazza, mhux ġejjin mill-politika, iħobbu l-Malta, ħarġu għax vera tjaraw il-perikli kbar li ħadd għaddi minnhom Malta. U l-importanti wkoll huwa li m'għandna l-ebda obbligazzjoni li ħadd. Għax il-partiti mhux imbilli nagħmlu il-liġijiet tal-finanzjarament. Il-partiti, in-nies li ma jidrux wara l-leaders, hemm ħafna nies u hemm ħafna nies b'saħħa. Dik li xtaqt ngħid, però xtaqt issa nżid ukoll. L-ewwel tkellimt fuq sigurtà u semmejt xi proposti. Xtieq nagħmel ħafna proposti fuq il-ħaddiema. Aħna qegħdu nibnew pedamenti ġodda f'dal pajjiż. Il-ħaddiem ħaddaqqa l-isfel. Ħaddiem mhux imbilli għandu x-xogħol, ħaddiem li tkun paga tajba. Għax li naqogħdu ngħidu kulħadd qed jaħdem mbagħad ħafna minn dawn il-ħaddiema ngħidulhom aħna l-working poor, dawna sal-aħħar tal-ġimgħa mhux qed jaslu ħafna min-nies. Aħna għamilna l-proposti tagħna u nista' nibda bihom. Fuq paga
li hija il-pilastru tal-familja Maltija, għandek il-paga u l-housing. Proposta numru 50, il-Movement Patrioti Maltini proponi il-paga minima għandha titla għal 9 euros u 5 cents is-sija, dan f'perjodu ta' 3 snin. Din hija ekwivalenti ta' paga minima medja fl-Ewropa. U tħallux lil-mini bellalkom, li dan kollu mhux possibbli. Għax jekk itwaqqaf it-babis, jekk titwaqqaf korruzzjoni, jekk titwaqqaf il-ħafna pagi u konsulenzi li jieħdu il-ħbieb tal-ħbieb, iva għalfej il-ħaddim Malti m'għandux kollu paga b'dinjità. Aħna qed nitolbu dinjità u mhux karità. Il-Movement għandu studju finanzjarju dwar dan u lest jiddebatti ma' kulħadd u ma' min jidhirlu. F'dan il-pajjiż, però, wieħed jitjoqgħod attent għax aħna ma nkunx nistgħu nesponu l-ekonomisti li għenuna u kulħadd jaf għalfejn. Għal dawn bil-kuntratt definit, number 53 proposta, jibdew japplikaw l-istess regoli li ġiet fuq kuntratti definiti tax-xogħol bħal dawk tal-kuntratti indefiniti fejn tidħol tkeċċija jew noqqas ta' tiġdid ta' kuntratt definit. Number 54. Kuntratt definit se jkun jista' jiġġedded għal mhux iktar minn sena. Wara li ħaddiem għandu jingħata kuntratt indefinit. Għall-pensjonanti u persuni bi bżonnijiet speċjali għandhom japplikaw pensjonijiet ta' dinjità u mhux karità. Il-Movement qed jipproponi fost l-oħrajn is-sugwenti fil-manifest. Numru 27. Il-pensjoni tittiġi riveduta sabiex tagħmel tajjeb għall-għoli tal-ħajja. Għalhekk għandha tiżdied bl-istess percentaġġ li jiżdiedu l-pagi biex jieħu l-pagi medji Ewropej fi żmien 3 snin. Persuna ssir eliġibbli għall-pensjoni hekk kif tara l-40 sena kontribuzzjoni irrelevanti l-età u terġa' tiġi aġġustata prorata fil-mument tal-irtirar deċiż minn ħaddiem sal-età ta' 65. Punt numru 31. Ġenitur li ma jkunx jista' jaħdem biex juħsib wild bi bżonnijiet speċjali se jibda jgawdi minn pensjoni tal-wins u kull sena li jagħmel barra mid-dinja tax-xogħol se tkun imħallsa l-bolla ta' paga minima għalfin ta' pensjoni. Inkompli biktar affarijiet soċjali ta' ħaddiem aktar. Testinu l-kelma lill-Sur Ivan Grech minn tofa l-Alleanza Bidla. Ma ġitxaw biex toqgħod taqra il-manifest tagħha minn huwa interessat jaqra l-manifest tagħna jista' jsibu billi jmur fuq www.alleanzabidla.com hemm il-policies kollha hemmhekk miktubin u xtaqna tal-ħin ftit ħin li għandna nitkellmu għaliex huwa importanti li tivvutaw għat-tielet partiti. Saqsejt l-ewwel domanda kienet kemm aħna kandidati fuq li ma tista' tħerġin. Għandna 4 kandidati u ħerġin fuq 7 distretti bħalma jaf kulħadd f'Malta naħseb issa. L-Alleanza Bidla iddeċidiet li toħroġ fuq kull distrett u jekk tiftakru sew fil-bidu qed tilkom li ż-żewġ partiti għamlu minn kollox biex iwaqfuna. Il-liġi tippermetti kandidat japplika biex joħroġ fuq 13 il-distrett. Għamlu minn kollox mal-li aħna morna biex napplikaw, għamlu minn kollox biex waqfuna, għanzi ħlew sijaw nofsu jisaqsu l-avokat tal-Electoral Commission, spiċċat sejra sant l-Attorney General. Daw kolla qablu maħna li Iva tista tapplika fuq 13 il-distret, tantu għek li accettaw il-nominazzjoni tagħna, il-liġi tgħidlek li jekk xi ħadd ma jagħmilx complaint fi żmien jumej, mela l-applikazzjoni tgħaddi. U aħna hekk xtaqna li daw l-erba' kandidati jirrappreżentaw lil Malta kollha, fil-fatt kull distrett il-qajna biżejjed nominations għaw li jibbakjaw dan il-dritt. Għal xi raġuni li għadna ma nafux għaliex il-patrioti ddeċidu li jogġezzjonaw, spiċċajna għand il-qorti tal-appell. Il-qorti tal-appell ikkonfermat li jekk xi ħadd ma jikkomplejnjax fi żmien stipulat, iva tista' toħroġ fuq 13 il-distrett. L-Electoral Commission ukoll ippruvaw iwaqfu wieħed mir-raba' kandidati tagħna biex joħroġ. Appellajnija wkoll fil-qorti tal-appell.
Irbaħnija. Irġajna ippreżentajna il-karti tagħha u irġajna applikajna biex noħorġu fuq 13 distrett. U ħadd ma kkomplejna fi żmien stipulat li dik il-persuna Claire Mickelson li ħad toħroġ fuq id-disa u l-10 distrett. Ħadd ma kkomplejna li ma tistax toħroġ fuq 13 distrett. Mela suppost illum il-ġurnata skont il-liġi i ħarġet fuq 13 distrett. L-Electoral Commission oġbita tikser din il-liġi, irġajna spiċċajna għat-tielet darba quddiem il-qorti tal-appell, u l-qorti tal-appell minflokqa tagħha, minflokqa iva skont il-liġi, skont is-sentenza li għandna kemm minna tal-għodu jumejn ilu għandha dritt tappella x'ħadd magħha. Is-sentenza tefata sine die, jiġifieri minflok illum ħaniddeċidu jekk għandix dritt jew le, ħaniddeċidu wara l-elezzjoni. Ara kemm nemmen li iż-żewġ partiti huma mbeżza l-aħħar li jitla' it-tielet partit fil-gvern. Il-qudiem ħanipprova nispjega għaliex, mela huwa importanti li intom timbarra tifhmu kemm huwa importanti li f'din l-elezzjoni tivvutaw għall-alleanza bidla biex ikun fil-gvern li jmiss. Fil-fatt il-kelma hija f'idejk, Sur Van Grek, minn tofa l-erba' minuti li jmiss tista' tibqa' għaddej bl-ispjega li kont qed tagħti. Mela, ħaniġi għal dak il-punt iktar ta' taxt, qabel ma niġi għal dak il-punt, nixtieq nispjega eżatt għaliex nixtieq nirrappreżentaw l-dak in-nies li spiċċaw bla vuċi. Aħna qedna bla mistħija. Aħna partit Kristjan. M'għandniex biża' li ngħid li aħna partit Kristjan. Nemnu li l-maġġoranza assoluta ta' Malta kollha jemnu fi Kristu. Fl-eżistenza ta' Alla li allura aħna għandna dritt nimxu taħt it-talim u talim u anka fil-politika nimxu taħt il-talim ta' Kristu. Ma tnamlu xejn ħażin da il-missrijiet ta' kellhom l-istess twemmin. Imma ż-żewġ partiti mill-lider telqu minn daw. Jekk inti tmur tfittex edna qabel reliġjo et patria, il-Partit Nazzjonista dejjem emmen fir-reliġjon. Imma dit darba mill-lider qed jagħmel l-oppost ta' dak li jgħidu r-reliġjon. Jekk tmur tfittex fil-manifest tal-Partit Laburista tal-50s u tas-60s u anke tas-70s, issib li għandna nimxu wara il-passi tan-Nazzarin. Jekk tmur tfittex fil-kultura, fl-istorja ta' Malta kollha, issib referenza għal Kristjaneżmu. Daqshekk huwa importanti, l-Kristjaneżmu għall-identità Maltija. Ħares mulej kif dejjem intħarist dill-art ħelwa. Fil-Kostituzzjoni miktub li aħna pajjiż Kattoliku, nista' nibqgħu sejrin. Imma is-soċjetà Maltija, u dan huwa importanti, is-soċjetà Maltija mibnija fuq dawn il-valuri Kristjani li iż-żewġ partiti mill-jidru għażlu li jimxu wara l-Ewropa minn flok u dawn jarmuhom. Mela l-aħna nimxu taħt it-twemmin Kristjan. Il-maġġoranza tan-nies Maltin, mhux qed ngħid xejn ġdid, il-maġġoranza tan-nies Maltin jemnu li żwieġ huwa bejn mara u raġel. Familja magħmula minn mara, raġel u tfal. Tafu kemm inħobbu l-itfal tagħna wall-aħħar xi ħadd jagħmel xi ħaġa kontra t-tfal tagħna. Illum daħlet ideoloġija ġdida permezz tal-PN u tal-PL. L-ideoloġija tal-liberalizmu. Il-jien, liberalizmu huwa il-jien. Li kolli flus. Kollox, li kolli flus, kollox. Innota kif qed jaħdmu ż-żewġ partiti. Li kollok il-flus huwa kollox. Malajr u mingħajr tbatija. Id-drittijiet tiegħi biss joddu taħt ieħor komdu jien, komdu kulħadd. U jien mhux responsabbli għall-affarijiet li nagħmel jien, mela jekk jien qed imur nieħu pjaċir. U xi ħadd toħroġ tqila jew xi ħaġa. Dik it-tarbija nneħħulha ħajta biex il-problema tiegħi jinsolviha għax jien komdu u daqshekk. Hemm pajjiżi ikbar minna, hemm pajjiżi ikbar minna li ħadd jekk jaħsbu dat twemmin ħadnu. Jekk u tajab għalihom, affarihom. Imma aħna l-aħna għanna dil-formazzjoni Kristjana, nemnu li daw l-affarijiet u maħżina. It-twemmin tagħna
tajjeb qed jiġi imwarra biex indaħlu daw l-affarijiet intom tafu. Divorzju daħal. Il-gender indoctrination fuq it-tfal tagħna fl-iskejjel daħal ukoll. L-abortion daħal. Mhux imbilli jgħidu li l-abortion qatt ma jidħol hawn Malta permezz tal-morning after pill l-abortion daħal diġà hawn Malta issa kemm jiftħu iktar bibien. Il-vilification li inti tmaqdar lir-reliġjon tagħna imma l-aħħar istmiss il-President jew il-Prim-Ministru dak ma tistax tagħmlu. Diġà għalunna, it-tnejn li għunna, it-tnejn li huma għalunna li ħajdaħlu il-gay marriage, gay marriage ġewwa, it-tnejn li huma. Dawn huma kollha kontra t-twemminiet tal-maġġoranza tan-nies. U daw bornijiet mill-Ewropa qed idaħluhom. Il-marwana ħajtkellmu fuq għaliex għax issa xarajn ilu daħlet liġi fl-Ewropa li il-marwana tidħol. U nista' neqgħod dejjem fuq dawn l-affarijiet ħa nikkonkludjaw li qed jiġri huwa li t-twemmin tagħna qed jiġi imwarrab u t-twemmin ġdid ta' ħsara qed jidħol fil-pajjiż. Grazzi ħafna mill-ġdid is-Sur Henry Battisti nhom il-Moviment Patrioti Maltin. Iva, dan il-partit ukoll inħolu għall-valuri. Aħna dan il-partit għandna goal li familji tradizzjonali Maltin neġgħu nġibuhom kif kienu darba. Aħna nemmnu ħafna fil-familja tradizzjonali Maltija, għala. X'inhu huma l-valuri tal-familja tradizzjonali Maltija? Huma l-aqal, il-ġabra, il-rispett, il-bżulija u l-lealtà. Sfortunatament, Malta intilfu ħafna minn dawn il-valuri. Ħafna Maltin qed jemnu l-alla falz tal-rejba, tal-flus u tal-poter. U bekk qegħdin fiex qegħdin. Kieku dawk il-valuri għadhom hemm, kieku aħna m'aħniex f'dik is-sitwazzjoni li llum ġejna fiha. Fejn in-nies qed jitajru, jitajru fuq flus, jitajru fuq kilba ta' poter, għaw diviżjoni reġa' f'dal pajjiż, għaliex tlifna t-triq. U t-triq aħna għalhekk qed iridu mmorru għall-pedamenti, għax minn hemm tittibda? Tittibda mill-qiegħ. Irridu nissudaw dawk il-pedamenti tas-soċjetà tagħna, irridu neqirdu l-underclass li nħolqot. Hawn Malta għandna periklu li bħal pajjiżi fl-Ewropa kollha u fid-dinja ħolqna underclass. Nies li jgħixu kważi qatt ma ħadmu, ġew dipendenti fuq il-gvern, aħna rridu waħda mill-affarijiet tagħna huwa l-bżulija. Irridu nippremjaw l-aktar minnu biżel. U bekk aħna ħriġna bil-paga xirqa ta' 9 euros 5 cents is-siegħa. Għax minn hemm irdu nibdew? Nafu wkoll li f'dal pajjiż hawn 43% tal-pajjiż huma economically inactive. Dawn huma nies li la jieħdu servizzi soċjali u laqas jirreġistraw għax-xogħol. Minn dawn il-pool kbir nemmnu li eluf joħorġu fid-dinja tax-xogħol for the right wages. Aħna m'għandniex bżonn inġibu barranin biex jaħdmu dal pajjiż. Aħna l-Malti anke fid-deżert ħadem. Ħadem għal pagi ġusti u aħna din irridu naraw. Aħna qegħdin f'sitwazzjoni f'dal pajjiż fejn kollox qed jimxi bis-supply and demand. Ħlief għal pagi u dija inġustizzja kbira fuq il-ħaddim Malti. Il-ħaddim Malti qed jiffaċċja. Kirjiet u żidiet fil-proprjetà li qatt ma raw bħalhom. Dan għalfejn? Għax id-domanda tant hija kbira għall-proprjetà minħabba l-influss enormi ta' barranin li hawn, il-proprjetà u l-kirijiet splodew. Imma fl-istess ħin dik supply and demand. Is-supply and demand fis-suq tax-xogħol mhuwiex jaħdem sew. Għaliex? Għax biex inżommu l-kompetitività, biex nuru kemm aħna pro business, daħħalna xeba barranin u dawn huma cheap labor. Mela l-ħaddim Malti qed jikkompeti ma' cheap labor, pagi tiegħhom jistgħu xogħlew u fl-istess ħin qed ikollu iħallas spejjeż enormi minħabba d-domanda kbira li hawn għall-proprjetà u għall-kiri. Something has to give. Di mhijiex sistema tajba u soċjali kif il-ħaddim Malti, kif il-familji Maltin jibqgħu jgħixu. Aħna rridu ġustizzja u għalhekk rridu paga tajba mill-bidu. Ħalli
Il-ħaddiema li jem dawk il-43% li huma economically inactive joħolġu u jaħdmu għal-pagi xilqa. Aħna nemnu li fdiet it-triq igawdi kulħadd kemm il-ħaddiem u eventwalment is-sidien u kull min għandu business u jaħdem għal-lokal speċjalment. Nirringrazzjak ħafna biżna bekk in-nofs tal-ħin allokat għal dan id-dibattitu politiku t-tielet wieħed fl-iskema ta' xandiriet politiċi mnedija mill-Awtorità tax-Xandir għall-elezzjoni ġenerali, dibattitu li oriġinarjament kellu jkun bis-sejm ta' tliet partiti politiċi iżda l-Alternattiva Demokratika għażlet li ma tipparteċipax taħt protesta u għandna magħna rappreżentanti ta' żewġ partiti tal-Moviment Patriotti Maltin, rappreżentat Mr. Henry Battistino u l-Alleanza Bidla rappreżentata Mr. Ivan Grek Mintoff. Nissuktaw bid-dibattitu Mr. Henry Battistino mill-Moviment Patriotti Maltin. Jina kieku xtaqt nitkellem iktar liberalment kif għaddi kemm tkellimt u off the cuff, però minħabba l-fatt li aħna mċaħdin li l-poplu Malti jaf il-minet li rappreżentaw u xirridu, kolli bil-fost insemmi punti u ma punti għawin u punti innovativi minn manifest. Jina kont ħallejtkom bidej il-pensjonijiet. U l-punt number 32 tal-pensjoni, il-pensjoni tal-wens. Għandha titla l-ekwivalenti tal-paga minima u tingħata imnaqsa biss il-bolla biex tkun impoġġija mill-gvern għal-fini ta' pensjoni. Tinħata task force magħmula mill-finanzi u l-qasam soċjali biex jintervjeni qabel ma jinqata' għad-dawl jew jitkeċċa l-kerrej jew tinqabad id-dar minn xi bank. Ħansiru aktar għajnuna lill-minu dajjef u vulnerabbli. Enerġija alternattiva minflok sussidju parzjali tal-kontijiet tad-dawl għall-familji vulnerabbli permezz ta' twaħħil ta' pannelli ta' enerġija alternattiva fuq il-bjut tal-benefikatur fejn hu possibbli u fuq il-bjut tal-gvern fejn mhuwiex. Nixtieq naqbel fuq xi ħaġa, forsi tarawha kontroversjali, però ma narix fair jiena di u nxtaqna bħala partit insemmuha. Jiena semmejt il-persuni vulnerabbli ftit ilu u kategorija kbira ta' dan nies li huma vulnerabbli huma nies li jpejpu. L-Istat ma dawn l-ewwel għamel kif għamel, mhux l-Istat illum, ma back in the years. Dak iż-żmien fejn kien hemm ir-riklamar sa anke tfal. Konna nixtru sigaretti niftakar tal-ħelu. Dak kollu brainwashing. Il-vizzju inqabad. Dan huwa vizzju. Mhux sew li min ipejjeb ma jsuħx bħal min għandu vizzju ieħor. U dana qed nisfruttawh sena wara sena. Il-gvernijiet qed idaħlu miljuni minn fuq tipib u dan qed jitfa' ħafna nies litteralment fil-faqar. Għax dak li jkun min għandu vizzju u ħafna minnhom huma ħaddiema, ħaddiema pagi baxxi. Qed jaqgħu fil-faqar minħabba sigaretti. F'dawn l-aħħar 20 sena f'kull budget il-gvern dejjem qolla s-sigaretti billi rikeb il-karru tat-titbib. Jagħmel ħsara u jrid inċentiva li l-mini pejjeb jieqaf. Aħna rridu li bħala vizzju ieħor, kull mini pejjeb ikollu dritt imur ma' tedej f'ċentru biex jgħinuh biex jwaqqaf is-sigaretti. Però laqqas iridu wkoll li dan kull sena jibqa' jiġi molli l-prezz ħalli nkomplu nkissru l dawn in-nies. Biżejjed qegħdin tajjeb komplejna nkissruhom. Aħna qegħdin nipproponu li kull sena għal aħħar 5 snin for the next 5 years it-taxxa fuq is-sigaretti tonqos 25 cents fil-pakket. Dan qed tqisu li dawn in-nies ilhom 20 sena ma jieħdu żieda tal-kola minħabba li huma ipejpu. Hija diskriminazzjoni li mhix sew tibqa' ssir. Qalet ngħidlek. Għax meta dawn in-nies li jpejpu jieħdu dik iż-żieda żgħira tal-ħoli tal-ħajja tal-kola, jiena qed tmur kull sena fiktar spejjeż għalihom għas-sigaretti. Dan huwa punt li wieħed għandu jiddiskuti u wieħed għandu jikkonsidra. Moviment qed jikkommetti ruħu li dan l-isfruttar għandu jieqaf u għandu jieqaf mill-budget li jmiss.
Nirringrazzja ħafna ngħaddi l-kelma lil Sullivan Grech minn tof għall-Alleanza Bidla. Mela, ippruvajt nispjega qabel fil-sezzjonijiet l-oħrajn. Li ż-żewġ partiti inkwetati u nkwetati ġenwinament li jidħol it-tielet partit u joħdilhom il-poter minn din l-logħba li jilagħbu. Qiegħdna li ż-żewġ partiti fir-realtà qed joffru l-istess ħaġa li ż-żewġ naħat, il-liberalizmu. U għedna li hemm gruppi ta' nies hemm barra, hemm maġġoranzi ta' nies hemm barra li m'għadhomx irrappreżentati miż-żewġ naħat. Aħna nemmnu li dawn il-maġġoranzi li semmejna ftit minnhom qabel. Ma jridux il-jiena, ma jridux il-liberalizmu, iridu imorru lura għal dak li jafu li huwa ta' valur kbir għalihom. Imma fil-Parlament nafu llum li dawn il-maġġoranzi m'għandhomx leħen. Taf min għandu leħen hemm ġew il-ftit li jridu jippuxxaw l-aġenda tal-liberalizmu Ewropea. Il-pija jiena u int m'għandniex leħen hemmhekk. Allora d-domanda toħroġ waħda. Jekk inti bħalna trid li jkollok leħen fil-Parlament, jekk inti trid li l-affarijiet ikunu skont il-valuri tiegħek u mhux skont valur ta' xi ħadd ieħor li jagħmellek ħsara lilek u lill-familja tiegħek. Is-sibt li ġej, meta tkun waħdek f'dik il-kamra fejn ħadd ma jista' jagħmellek xejn jew jgħidlek jew ipattijilek għax mort kontra l-partit, int kif ħadd ivvota? Skont il-kuxjenza tiegħek, skont dak li trid int tal-familja tiegħek, skont dak li taf li huwa tajjeb, jew skont dawk li qed jgħidulek diġà ħajamlu liġijiet li jmorru kontra twemmin u l-ħsibijiet tiegħek li inti taf li ħajamlu ħsara lill-familja tiegħek. Din hija id-domanda, id-domanda li aħna tant rajni importanti li il-qafas tal-kampanja tagħna tal-Alleanza Bidla mibnija fuq din id-domanda. Int hemm barra ħadd tibqa' maħkum taħt is-sistema li huma jilagħbu u lilek ma jtukx ċans titkellem jew ħadd tieħu issa ir-riegni f'idejk dik il-ġurnata nhar is-Sibt li ġej ir-riegni huma kompletament fidejk, ħadd ma jista' jwaqfek mill-inti ta' tivvota skont il-kuxjenza tiegħek. Int ħadd tivvota allura għall-lejti sens żieda fil-pensjoni jew għal xi flix kun imbit li xi kandidat tak waqt l-elezzjoni. U wara taf li t-tfal tiegħek se jmorru jgħallmuhom affarijiet li inti taf li huma ħżiena, jew ħadd tmur tappoġġja lil xi ħadd li lest diġà bil-provi ilu tliet snin jiġġieled għad-drittijiet tiegħek u tiegħi. Se tivvota għall-valuri, għall-identità, għall-kultura, għal dak kollox li ż-żewġ naħat irmew u lilhom il-ġurnata għaż biss qed jippreżentaw quddiemek biex tagħżel minnhom? Jew se tivvota għal ħaġa jew l-istess ħaġa miż-żewġ naħat. Nirringrazzjak, infakarkom li bħalma ġara fi programmi preċedenti kemm id-dibattiti politiċi kif ukoll il-konferenzi tal-aħbarijiet f'din l-iskema ta' xandriet politiċi mtella mill-Awtorità tax-Xandir, dawn il-programmi qed jixxandru wkoll fuq l-Istazzjon Nazzjonali tar-Radju, jiġifieri Radju Malta. Il-kelma issa mill-ġdid lil Sur Ivan Grech minn tof għall-Alleanza Bidla. Jien nitqa' ma' ħafna min-nies li jgħidulna iva għandkom raġun, għandkom raġun fuq dak kollu li qed tgħid għandkom raġun, naqbel magħkom 100%. Imma u dejjem hemm l-imma jgħidulna waħda minn żewġ affarijiet. Naf li għandkom raġun, grazzi tal-li qegħdin tiġġieldu għalina, imma vot fuq il-Partit iż-żgħir huwa vot moħli. Allura ħanivvota lil PN jew lil PL.
jew oħra li nisimgħu wkoll jgħidulna ħajkolli nivvota għal lesser of two evils. Dik hija l-espressjoni li jiżgħu. Issa l-fatt li jiżgħu evils, lesser of two evils, dik hija interessanti kollha, ma ħaġa oħra ħalluha. Imma dil-mentalità li huma issa brainwashjawna li inti jew partit jew ieħor biss tista' tivvota x'inkella huwa vot moħli hija kera ħafna. U jiena ngħid li min qed jaħseb li ħajkollu bil-fors jivvota jew PL jew PN qed jagħmel hekk. Għax imbeżża, għaliex imbeżża? Għax hemm min, ħa nipprgħu nieħu eżempju ċar biex tipprgħu tifhmuni, hemm min qed jara lil Prim Ministru Muscat, per eżempju, bħala xi ħaġa evil ħafna l-kliem tagħhom. U jekk ma nivvutax il-Partit Nazzista mela ħaj jitlaw mela aħjar nivvota lill-Partit Nazzjonalista għax inkella ħaj jitlaw. Jew tista' tkun bil-kuntrarju, imma jien qed nipprova nagħti eżempju. Imma jiena ngħid, jekk il-Partit Nazzjonalista qed joffri l-istess ħaġa bħalma qed joffri Muscat, liberalizmu u l-affarijiet li inti ma taqbilx magħhom, kif tista' tgħid wieħed huwa lesser of two evils mill-ieħor meta t-nejn qed joffru l-istess ħaġa għax għalija jew evil, jew mhux evil, imma ma tistax tgħid wieħed isman'qas mill-ieħor dan huwa affarijiet li naħseb jiena huma indoctrinated, ġeluna naħsbu fuqha li jien bil-fors irid nivvota għal partit wieħed jew għal partit ieħor. Jiena ngħidilkom dan huwa l-waqt, dan huwa l-waqt dil l-elezzjoni u l-ebda ħin ieħor. Fejn minn flok tibżaw tgħidu jiena il-prinċipji li jiena naf li swew tajjeb lili u l-familja tiegħi dawk ħan żommu ma x'iktar importanti mill-lejti sen żieda u dal-affarijiet. Ħan ivvota lil xi ħadd li diġà urieni li huma kapaċi jqumu jiġġildulhom dawn in-nies. U ħan ngħidilkom ħaġa oħra wkoll. Fil-bidu qedtilkom li hija importanti ħafna li iż-żewġ partiti ma jħallux it-tielet partit jitla. Għaliex? Għax aħna naħsbu li aħna qed nibżgħu, imma fir-realtà iktar imbeżżejn huma li jitlaq it-tielet partit għax huma jafu x'hemm miktub fil-liġi u l-liġi twurt fittixha fil-Kostituzzjoni ta' Malta fif Article 50.1 u Article 50.2. Jekk partit, jekk it-tielet partit itella siġġu jew iktar fil-Parlament, ħadd minnhom ma jista' jifforma gvern, ħadd minnhom l-ebda evil u laqqas evil ieħor ma jista' jifforma gvern qabel ma jiftiehem ma' t-tielet partit. Qiegħda ċara u tonda hemmhekk fil-liġi għalhekk ma jridux li t-tielet partit ikollhom vuċi, għalhekk lilkom ibeżżawkom li jekk tivvutaw għat-tielet partit intom ħadd itilfu il-vot xejn minnu jekk intom tivvutaw għat-tielet partit il-vuċi tagħkom ħajkun fil-gvern mhux fil-Parlament, fil-gvern li jmiss. Ringrazzjak, Sur Henry Battistino mill-Moviment Patrioti Maltin. Għati kif indunajtu, kif jista' jinnota, Moviment Patrioti Maltin huwa partit li jindirizza l-oqsma kollha. U nixtieq ngħid xi points oħra mill-manifest li huma importanti biex wieħed jieħu idea ta' dal-partit qed ikollu idea ta' x'qed nofru. Aħna rridu tiġdid fil-Kostituzzjoni biex fost l-oħrajn terġa' tiġi riveduta liġi tal-verifikazzjoni tar-reliġjon. Milux ġol awra fil-Good Friday, to be exact, xi kisaħlu offenda ħafna Maltin. U dan seta' jagħmilha għax il-gvernijiet liberali li għanna l-lum, deċidew li ma diċ dizunur li naraw l-mulej bil-lager fidu u fuq riġlej n-nies. Dana l-oġġett offenda ħafna nies kristjani. U ma kollu xalfej, u għanna l-għaddu n-offendu l-mulej u l-ebda religjon. Għalla wahda mill-affarijiet li rridu li teġa tiġi reveduta l-liġi tal-verifikazzjoni tal-reliġjon. Irridu naqxu fil-Kostituzzjoni id-dritt għal-ħajja sa mill-konċepiment.
Jina dalba kod najt li labot għat maħi tħolaw Malta, pero l-lum ma najċek. L-lum kifat qabel għedin naduraw, ħafna Malti għed jaduraw l-alla falz tal-flus, tal-rejba u tal-ħmerijiet u aħna għedu nisguraw li se kem neġu nibnu familji tradizjonali sodi kunu zgurat li xi dalba ma jitħoġ labot għaw Malta. Kellem tajab il-ħabib tijaj, l-ewwel pass diġa sar. In-nies min qed jifhem x'ħajsir, kollox għaddej bit-silla. U dan huma nies maħdumin minn nies liberali li mhumiex li jirrappreżentaw le lil dal-pajjiż, dal-pajjiż huwa pajjiż Kristjan. U aħna qegħdin ngħidu li biex jitnaqqas fil-Kostituzzjoni dritt tal-ħajja sa mill-konċepiment. L-adottazzjoni ta' tfal. Tinbidel liġi sabiex it-tfal li jiġu abbandunati fl-ħolma filantrofi, ikollhom id-dritt li jiġu adottati u jsibu l-imħabba ta' familja jew koppji li ma jistax ikollhom tfal. Dawn it-tfal abbandunati għandhom kull dritt sa grossanti jerġgħu jsibu lilhom infushom ġewwa familja li tħobbhom. L-edukazzjoni. L-ewwel nett le li jidħol l-Iżlam fl-iskejjel Maltin. Eżamijiet tal-ECDL, and they level u risit fuq kull suġġett bl-aħlas għall-ewwel darba li jsir. L-istudenti kollha għandhom igawdu minn trasport b'xejn inklużi dawk l-edukazzjoni post-sekondarja u dik terzjarja li għandhom igawdu minn trasport pubbliku b'xejn. Self-employed iżżar, it-taxxa ta' dħul ta' persuna self-employed għandha tibda minn 30,000. Dan biex jibbalanċja ftit mill-kompetizzjoni aggressiva li qed iħabtu wiċċhom magħha s-sidien tan-negozji iżżar. U self-employed Maltin minn negozji u kumpaniji kbar. Ħafna minnhom ma' kumpaniji barranin li għandhom partners mistoħbin Maltin issoltu storja u dawna jekk taraw jumej oħra, your local store is going to disappear. Bħalma ġara barra minn Malta. Bini mhux użat, il-gvern għandu jinċentiva l-użu mill-ġdid ta' bini mhux użat li għal aktar minn 10 snin bil-jeżen tal-istidien. U xereja meħlas ta' nofs it-taxxi fuq il-beħ u xiri ta' proprjetà fil-waqt li jdaħħal ħlas annwali ta' taxxa li s-sidin li jażlu minn rajhom li jżommu proprjetà magħluqa u mhux użata l-aktar minn 10 snin. L-ambjent nirrevedu u nsaħħu liġijiet konsultazzjoni sieħa mal-NGOs ikkonċernati biex niproteġu l-pajżaġġ, l-ambjent urban, l-ambjent rurali u kampanja Maltija. Fost wedi oħra iridu mhux tali nipproteġu tali nirrekjaw, nikrejaw għatijiet ODZ ġodda. Iż-żon qor se jibqa' ODZ u jingħata lura lill-poplu Malti. Nirringrazzjak ħafna wasalna fit-tmiem ta' dan id-dibattitu politiku mhux qabel iżda ma' iż-żewġ kelliema li għandna magħna jagħmlu l-aħħar messaġġ tagħhom nibdew propju Mr. Henry Battistino mill-Moviment Patrioti Maltin għandkom 5 minuti allokati kull wieħed għal kummenti konklusivi u l-messaġġi tagħhom. Xtaqt kelli iktar ħin biex nagħmel proposti tiegħi. Però naħseb ħadtu idea ta' xinu dan il-partit il-ġdid. Dan il-partit il-ġdid qed jiġġieled. Kustjoni li ħadd għadu ma semmija. Illum hawn Malta kulħadd għandu għajnejh fiċċu. U kulħadd jaf qed imiss ma' sitwazzjonijiet fejn qed jintaqa' magħhom kuljum. Malta m'għadix tal-Maltin biss. Illum tħallatna. Dejjem tħallatna qabel, però dejjem żammejna ċertu kontrolli. Illum għaw overpopulation kbira f'dawn iż-żejjed. U din overpopulation qed tiffettwa kollox. U żewġ partijiet il-kbar ma jridux jitkellmu fuqha. X'ma qabilhomx. Apparti li huma mexxin minn Brussels u Brussels l-immigrazzjoni l-integrazzjoni sfurzata u l-invażjonijiet huma taċi subjects. Apparti minn hekk, dawn jafu li dawn tilfu l-boxla fuqhom, tilfu l-kontrolli, tilfu kollox, laqqas biss jafu kemm hawn nies. Għax jiena nilab imħatra, jekk insaqsi 5 minn nies u 5 minn nies imlaħqin, ituni 5 xifi differenti. Fiex qed tiffettwana l-overpopulation? F'kull imkien qed tiffettwana l-overpopulation, nibdew kjujiet itwal fl-isptarijiet tagħna. Il-lukħat jaf, t-mull l-istar, ħafna t-istenna sija t-istenna sateri. U ħafna minn-nis u ma barranin. Il-istar imbena, aħtiċi jittar tal-poplu Malti.
Imma dak li qed iġiet ħatma basar dak iż-żmien li ħajkun hawn dil-isplużjoni fil-popolazzjoni, it-traffiku. Kif ma jsemmux kemm hawn nies barra qed isuqu? Mhux bil-forsa u t-traffiku jekk hawn mal-200,000 ruħ żejda, affarijiet oħra, l-biċċa, iċ-cheap labor li daħlu, dawn daħlu nies mid-dinja kollha. Mill-Asja, mill-Afrika, mill-Eastern Europe, minn kull imkien, dawn ġabuhom. Qed jikkompetu mal-ħaddim Malti. Issa, once li jikkompetu mal-ħaddim Malti, il-ħaddim Malti m'għandux ċans li jieħu ż-żidiet li jixtraqlu meta llum hawn ix-xogħol li qed jieħu minħabba l-overpopulation. Huwa li qed jaħollu jħallas 500-600 fix-xahar kera. Li huma affarijiet li ma jitwemnux. Iż-żewġ pilastri tal-familji Maltin huma l-paga u l-housing. U t-tnejn qed jiġu attakkati minn dal-fenomenu. U dana qed nilaqqas bdejt fuq is-sigurtà. X'inti għandek is-sigurtà ta' pajjiż. Semmejt il-points kollha qabel li hemm li ħa nagħmlu fil-manifest, però huwa fatt illi l-Islam anke ġewwa Malta olla rasu. U huwa ta' periklu. Għax ta' periklu għax meta qed naraw x'għaddejja fid-dinja minn xi x'għaddew sħabna l-Ewropej, minn xi x'għad jgħaddu, mela minflok li tgħallimna, qegħdin nirrepetu l-iżbali. Aħna dejjem għexna ma' nies oħrajn, aħna dejjem għexna għandna Maltin tħallatna ma' oħrajn. Però s-sitwazzjoni ġiet tal-biki. Illum hemm postijiet Malta għawdex li laqas jintalfu, speċjalment ta' Malta. Li laqas għadhom jintalfu. In-nies li trabbew f'dawk il-postijiet, meta timorru lura, wara 30 sena, ġieli jiġu minn barra, jiġu marru l-Awstralja, ġew lura, u raw il-Ħamrun, San Juan, il-Msida, meta marru lura, ma jridux jemnu. Għaw minn joġbu, għaw minn irrida ta' kosmopolitanista, minn qabel kien jgħid li ħajagħmel pushback qed joġbu l-kosmopolitan. Imma da drajna nies jibdlu femthom fuq kollox, daqqa ngħidu favur il-morali, daqqa nibdlu, daqqa konna nemmnu fil-familji u fil-Kristjaneżmu, issa f'daqqa għandha sinna liberali iktar mill-Olandiżi. Jiena li rrid ngħid huwa da huwa parti ġdid. Mhux qalbna maqtuwa li ħammorru tajjeb. Ma nafx minn daqshekk kif ħammorru. L-importanti li aħna ħanatu ċans. Il-kull minn xeba u d-dardar minn dawn iż-żewġ partiti, muntani, b'saqajhom tat-tafal, għala taħsbu, taraw il-mass meetings, li dawn mhux mikulin minn ġewwa, mikulin bil-fors, dawn ħajaqgħu wieħed minnhom ħajaqgħa qisu mazz karti, għala għax dawn tilfu il-valuri u meta inti titlef il-valuri tiegħek, inti tlift kollox. Moviment Patrijotti Maltin, għal Malta ġdida u għal Maltin. Ringrazzjak ħafna għal aħħar kelma Sullivan Grekmintov għall alleanza bidla. Grazzi ħafna. Nixtieq ġara nenfasizza l-aħħar punt li għamilt għax jekk hawn ħaġa waħda li messaġġ wieħed li nixtieq ngħaddi lilkom illum huwa dan il-punt. Hemm ħafna nies li huma imbeżżajn li jekk ma jivvutawx għal partit jew ieħor, mela ħajitla ieħor the lesser of two evils, immur nivvota għal lesser of two evils, meta r-realtà hija l-oppost. Il-partit il-kbar imbeżżejn li inti ma tmurx tivvota għalihom. Ħanipprova nagħmel iktar ċara. Jekk inti laburist ilek taqla' fuq rasek dan l-aħħar tliet snin għax suppost kellek ġustizzja, ma ħaddix dik il-ġustizzja u min tista' tivvota għal Muscat. Imma taf li jekk ma tivvotax għal Muscat, ħajitilgħu in-nazzjonisti ħajkomplu jpattu ilek bħal ma għamlu l-aħħar 25. Inti f'moħħok għandek dak is-senarju. Mela jaqbel li mmur nivvota għal Muscat għax inkella jitilgħu in-nazzjonisti. Jew bil-kuntlar jekk inti nazzjonist u tħoss li jekk itla' Muscat ħajmel ħafna ħsara mela aħjar mmur nivvota. Dan huwa ħsieb ħażin. Għaliex? Għax ħan nerġa' ngħidilkom x'tgħid il-liġi morru fiċ-ċuwa article 50.1 u 51.1 u 51.2. Jekk it-tielet partit itella seat wieħed jista' Muscat ikollu 99 seats u Simon ikollu seat wieħed. Muscat
ma jiggvernax minar ftejim ma t-tielet partit. Ma lissa għandkom ċans ta' d-deb, ċans ta' d-deb għall-axħar li jintom tkunu ċerti li t-votaw bil-kuxjenza u tgħidu jiena daw l-affarijiet li t-nejluma irmew dawk huma importanti għalija għall-familja tiegħi, jien ħa nivvota għall-Partit Iż-Żgħir għax permezz tal-Partit Iż-Żgħir jitla minn jitla minnhom ħa jkun hemm il-moral safety valve magħhom maqut magħhom biex daw jagħmlu ċert li ma jeqgħux jiksru l-liġijiet, ma jeqgħux jaħsbu fihom infushom stess, ma jeqgħux jinjuraw dawk il-gruppi kollha li semmejna. Intkom ikolkom vuċi mhux fil-Parlament imma fil-Gvern innifsu. L-Allianza Bidla setet għazlet toroq ferm eħfef biex nispiċċaw fil-Parlament. Stajna insiru kompliċi ma' sistema li hija korrotta u naħdmu biex iż-żewġ partiti jibqgħu jilagħbu ping pong, aħna nkunu f'dik il-logħba u b'xi mod nitilgħu fil-Parlament. Imma aħna mhux hekk ridna, aħna tliet snin ilu omna għax rajna li l-Malti tilef id-dritt li jiddeċidiju, id-demokrazija spiċċat. Aħna rridu lura s-sovranità tal-pajjiż. Jiġifieri li aħna niddeċidu u mhux ħadd ieħor jiddeċidi d-destin tagħna u ta' wliedna. Dak li aħna writna, aħna rridu nadduh l-tfal tagħna. Mela meta aħna bdejna tliet snin ilu, niftakar, kulħadd beda jitħaq bina, kif jista' jkun it-tielet partit mhux għall-grazzja tagħha llum qegħdin hawn, lesti nirrappreżentaw lilkom, maħniex waħedna, għax warajna ġew żewġ partiti oħrajn ukoll li qegħdin jikkontestaw din l-elezzjoni kol. Mela min jagħmel sforz min jiġġieled il-bullying iva jista' jirbaħ u jirbaħ kif. Imma aħna nemmnu li nistgħu naslu ħafna iktar minn hekk. Nemmen li jekk intom ma tibżawx, jekk intom tivvutaw skont il-kuxjenza, nemmnu li iva nistgħu ikonna seats fil-Parlament li jmiss 4,000 vot fuq Goodly Street itella seats u hemm Kristjani biżejjed u hemm kaċċaturi u sajjieda u laburisti mweġġajn u ma nafx kemm iktar nies kapaċi li jivvutaw għall-partit ieħor jekk jieħdu dak il-vantaġġ li għandhom fidejhom. Nemmnu li il-pajjiż għandu bżonn pediment ħafna iktar sot milli għandu issa. Wasanna mela, illum, wasanna biex noffru triq oħra li ma kellkomx qabel. Li ittikom serħan tal-moħħ fuq is-sigurtà tal-pajjiż, fuq minn dieħlu ħireġ mill-pajjiż, fuq dan l-affarijiet kollha. Jiena ngħidkom minn hawn li jekk issa intom turu fiduċja fina u żommu sodi ma' dawk il-prinċipi li dejjem hemm minnha fihom. Meta jkun hemm jekk aħna nkunu fil-Gvern li jmiss, meta jkun hemm xi policy li tagħmel ġid lil Malta iva nivvutaw favorija. Imma meta jkun hemm xi ħaġa li tmur kontra t-twemmin tiegħek u tagħna, aħna ma naċċettawhiex. Issib li ġej nittama li tivvutaw skont il-kuxjenza tagħkom. Ir-risposta issa hija verament fidejkom. Grazzi ħafna bekk ġejna fit-tmiem dibattitu ieħor f'din l-iskema ta' xandiriet politiċi imtella mill-awtorità ta' xandir għall-elezzjoni ġenerali ta' nhar is-Sibt. Nixtieq nirringrazzja lil rappreżentanti taż-żewġ partiti illi kienu magħna, is-Sur Ivan Grech Mintoff għall-Alleanza Bidla u l-Sur Henry Battistino għall-Moviment Patriotti Maltin. L-Alternattiva Demokratika kienet mistiedna wkoll biex tieħu sehem f'dan id-dibattitu iżda għażlet li ma tipparteċipax taħt protesta. Grazzi wkoll lilkom li segwejtuna. Waqt li fil-jiem li ġejjin ikomplu l-produzzjonijiet u anke l-ispots tal-partiti, niltaqgħu nhar l-erba fid-disa neqsin kwart ta' filgħaxija għall-aħħar messaġġi tal-mexxejja tal-partiti u għad-dibattitu bejn il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd.